Laqda tan-nar tal-każin tal-banda San Filip fl-okkażjoni tal-festa ta' San Filip li se tkun iċċelebrata l-ħadd li ġej f'Ħażebbuġ ukoll ħejjiet programm speċjali ta' nar tal-art u nar tal-ajru. Net News mar fi Pjazza San Filip f'Ħażebbuġ fejn numru kbir ta' volontiera kienu għaddejjin b'dan ix-xogħol. George Mifsud li hu responsabbli mix-xogħol tan-nar tal-art spjega ma' Net News il-programm. Lejla għal-ħabta tal-11 għandna dil-ħarqa esibizzjoni tan-nar tal-art mekkanizzata u varjata minn ktajjen għal xogħol blazzar, xogħol bil-wires, mekkaniżmu oriġinali. Laqda tan-nar tal-każin Banda San Filip għandha wkoll programm tan-nar tal-ajru u din is-sena għandhom xi ħaġa unika għal Malta kif jispjega Wenzu Xkembri. Iva, din l-istruttura ġietna ħanejtek minn ġemuħna sena ilu, eżatt kif għaddiet il-festa s-sena oħra, jedna xteqna nagħmlu struttura, ma xteqna nagħmlu għaxa ħoġa li innovattiva, mhux turri, ħlif turri meħnex naraw ħanejtek u ġietna din l-idea li nibnu scaffolding, struttura forma ta' bridge, arkatura, twil 6 metru b'12 metru għoli. Se jkun hemm ukoll spettaklu ta' nar tal-ajru ieħor. Din palma din il-xogħol tan-nur illum m'għandniex bħalma ebel murtu li l-antika tradizzjonali murt bereq ukollu tittamel biċċa bil-fajjar ukoll li għandna preparajna nofsija bil-mużika għandna biċċa fil-bidu u biċċa fl-aħħar li hawnhekk qed turi x-xogħol li dun plus li l-arkatura hija parti minn din il-ħera. Wieħed jista' jgawdi dan l-ispettaklu minn triq Pulicino fit-tarf ta' Ħażebbuġ in-naħa ta' San Blas.